Waqt iż-żjara tiegħu fl-istat ta' Kalifornja, deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burch kellu għatta laqat ta' livell għoli favur iżjed kollaborazzjonijiet internazzjonali ta' pajjiżna fejn jitlu l-innovazzjonijiet fil-ħilli diġitali u teknoloġiji emerġenti flimkien ma' relazzjonijiet bilaterali USA. Flimkien mal-Konslu Onorarju ta' Malta Louis J. Vella, Dr. Burch iltaqa' mas-Sindku ta' San Francisco, Daniel Lurie. B'enfasi kontinwa fuq l-innovazzjoni u l-kooperazzjoni li tħejja l-futur, Dr. Burch kellu wkoll sensiela ta' laqat ma' mexxejja mis-setturi ta' teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali f'San Francisco u Silicon Valley, fosthom mal-kumpanija OpenAI li ħolqot iċ-ChatGPT. U ltaqgħu wkoll ma' rappreżentanti ta' Coursera, pjattaforma globali għat-tagħlim diġitali. Il-laqgħat f'San Francisco jirriflettu wkoll il-qagħda internazzjonali b'saħħitha ta' Malta u l-fiduċja u r-rispett li jgawdi pajjiżna bħala sieħeb affidabbli. Meta wieħed jaħdem ma' Malta, meta wieħed jaħdem f'Malta, ikun qiegħed ukoll jaċċedi għas-suq Ewropew. U f'dinja fejn il-ġeopolitika qiegħda anke tħalli effetti fuq il-kummerċ, huwa kruċjali illi nkunu aħna wkoll fuq qudiemnet li nippromuovu soluzzjonijiet u ħidma illi nistgħu nagħmlu flimkien.